In-nominazzjonijiet għall-Animal Honors Awards jinsabu miftuħa dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet li preżenti għalija kien hemm il-Ministru responsabbli mid-drittijiet tal-annimali Anton Refalo u s-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Said. Dan l-avveniment se jservi biex jiġu rikonoxxuti u jingħataw ġieħ dawk li jaħdmu favur id-drittijiet tal-annimali u jieħdu ħsieb il-benesseri tagħhom. Li dawn il-premjijiet se jingħataw lil laqdiet volontarji veterinari, volontira u anke raħħala li ta' kuljum jikkontribwixxu fil-ħajja tal-annimali. L-Animal Honors Awards huma ċelebrazzjoni tal-ħidma importanti li jagħmlu ħafna nies favur il-ħarsien tal-annimali. Għal sena oħra qegħdin niftħu n-nominazzjonijiet ħalli l-pubbliku jersaq il-qudiem u jagħmel in-nominazzjoni ta' dik il-persuna, ta' dik l-iskola, ta' dak l-establishment illi jagħmlu xogħol importanti favur l-annimali. Il-Ministru Anton Refalo spjega l-importanza tan-nies kollha li jġibu l-interess tal-annimali li ġejjin minn kull qasam. Rid ngħid grazzi wkoll ta' dawk kollha involuti fil-qasam tal-benesseri tal-annimali tagħna. Mod speċjali il-Kummissarju inkarigata għal ħarsien tal-annimali, is-Segretarju Parlamentari wkoll tax-xogħol li tagħmel dan il-qasam kif ukoll dawk il-ħafna volontiera, NGOs, konsilli lokali wkoll impenjati biex jġibu l-qudiem dan il-qasam hekk importanti tal-ħarsien tal-annimali tagħna. Tħabbar ukoll li n-nominazzjonijiet se jibqgħu miftuħa sal-ġimgħa 18 ta' Lulju. Intqal wara li jagħlqu n-nominazzjonijiet bord ta' ġurija appuntat mill-Ministeru se jkun qed jevalwa s-sottomissjonijiet kollha u jagħżel 3 finalisti għal kull kategorija. Il-pubbliku jista' jivvota għan-nominat favorit tiegħu.